Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-irwieħ abbandonati. Illum ħuti il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-martirju ta' San Giovanni il-Battista. Giovanni il-Battista mhux biss kien il-prekursur ta' Kristu fil-predikazzjoni tiegħu, imma anke fl-istess martirju tiegħu diġà minn qabel juri l-għaqda tiegħu ma' Kristu. Ejjew nitolbuh biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna inkunu insara vera, xhieda ta' dak li nemmnu. Bil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti rid li San Giovanni il-Battista ikun il-prekursur ta' ibnek, mhux biss fil-ħajja, iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma u sofra l-martirju għal verità u għal ġustizzja, ekku koll aħna nissiltu bil-qawwa biex niddefendu it-tagħlim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-mulej kellimni u qalli: U int ħażżem ġenbejk, qum u għajdilhom kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax inkella inbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronż, kontra l-pajjiż kollu, kontra Slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma joħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn għax jien inkun miegħek, oraklu tal-mulej, biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wett li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, minit il-qarriq u l-kifer. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax int, Sidi, it-tama tiegħi, mulej, int il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti int tallimtni u jien sissa għadni nxandar eġubijietek. Fommi xandar. Umu bil-wieqfek jogħġobkom. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Erodi bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart Filippu ħoh billi kien iżżewwiġha hu. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int lil mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienitx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi jagħlaq snienu u għamel l-ikla lill-kbarat tiegħu, lill-fizzjali Jolja u lill-aqwa nies tal-Galilea. Bint Erodja daħlet tisfen u għoġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla: itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha: titlobni x'titlobni kollox nagħtik, imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista, weġbitha dik. Malajr reġgħet taħret taġġel quddiem is-sultan, talbitu u qaltlu: irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan, iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs, imbagħad ġiba fuq platt u ta' lit-tfajla u t-tfajla marret tagħta lill-omma. Meta id-disċipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu il-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum tal-martirju ta' Ġwanni Jeżies għandha tħassibla mhux ftit, jew aħjar għandha tkun għalina mezz biex nagħmlu eżami tal-kuxjenza u kull wieħed u waħda minna jgħid u jistqar imma jien kif qiegħed ngħix il-fidi tiegħi. Il-Vanġelu jgħidha ċarru tont. Ġwanni jispiċċa l-ħabs għax lill-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. U għalhekk Erodja kienet tobodu. U għalhekk nafu kif spiċċat. Però jien nixtieq ngħid araw l-esperjenza tas-Salmista. Xedna dalgħodu. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Alla ħares dak li jedna dalgħodu ikun paroli biss. Jiena u int qegħdin nitkellmu fuq il-ġustizzja ta' Alla, fuq l-imħabba li Alla għandu. Qegħdin inkunu xhieda u nibnu il-ħajja tagħna fuq il-valuri ta' Kristu. Jew qegħdin nistku. Jew għalina ir-reliġjon saret biss il-mument tal-festa biex ma ngħidx il-festa anke esterna u xejn aktar. Jew il-fidi tagħna saret biss mhux tant fidi li tmexxini u li tibnini.
imma saret tradizzjoni. Allura xi ħaġa li nagħmluha għax imdorrijin, imma mhux għax qiegħda fina. Ħansemmi biss xi ħaġa żgħira. Jiena għalija din fl-affarijiet iż-żgħar aħna nuru il-fidi tagħna. Qegħdin fis-sajf. Tieħu gost tara il-ħwienet u r-ristoranti mimlijin bin-nies għall-ikel flimkien. Imma kemm tara imwejjed li dawk li hemm madwarhom x'inhu waslulhom l-ikel iroddu salib. Tgħid qed nistħi inrott salib. Kemm minna fil-familji tagħna l-itfal tagħna qegħdin nagħlmuhom iroddu salib. Farfarna wies eżjes mir-responsabilità ta' ġenituri. U huwa dak jgħallmuhom il-Knisja, dak jgħallmuhom tal-mużew, dak jgħallmuhom tal-katekizmu. Ma ninsewx li l-ewwel u l-aqwa skola tal-valuri jinsara hija l-familja. Kemm qegħdin inkunu aħna fil-familja stess, fi kliemna, fi emilna. Eżempju xhieda ma' uliedna, ma' ulied uliedna. Jinġieli jiġi ġenituri jgħiduli għax uliedi m'għadhomx jersqu lejn il-Knisja. Imma jien imbagħad ħafna drabi nagħmlilhom din il-mistoqsija. Imma int qegħdin jarawk titlob fid-dar. Qegħdin jarawk tersaq lejn il-Knisja. Jew qegħdin biss jisimgħuk għamel hekk ħafna paroli. Imma mbagħad ix-xhieda tagħna tlifnija. F'din il-festa hekk tal-lum ejjew nitolbuh biex dak il-kliem tas-salmista fommi xandar il-ġustizzja l-imħabba ta' Alla ikun kliem li ngħiduh mhux bil-fom, ma ngħiduh bix-xhieda tal-mod kif aħna ngħixu il-fidi tagħna. U tieżies quddiem l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista li ħabbar u wera l-preżenza tal-mistija u kienu stess innifsu xut tal-imħabba ta' Alla sat-tixrid ta' demmu ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Tolbu u ngħidu flimkien fik mulej inqiegħdu it-tama tagħna, fik mulej inqiegħdu it-tama tagħna. Sabiex il-Knisja tkun dejjem attenta għas-sinjali ta' żminijiet u tara fil-preżenza tal-mulej fl-istorja tal-bnedmin nitolbu. Sabiex il-lowt jaslu jarfu li fi Kristu tinsab il-milja tas-salvazzjoni nitolbu. Sabiex aħna l-koll hawn miġbura inkunu xhieda vera ta' dak li nemmnu u ma nistħux nuru it-twemmin tagħna fi Kristu nitolbu. Min dan is-santwarju għażejs nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jkunu tassew għalqa għammiela fejn jikbru u jissaħħu il-valuri insara nitolbu. Jitolbuk mulej għal-morda tagħna, għal dawk kollha li jduru bihom, għatihom il-qawwa u għamel li huma jħossu il-preżenza u l-imħabba tiegħek nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
Il-qawwa Alla missier, it-talba ta' wliedek bl-interċessjoni ta' San Ġwanni l-Battista, l-akbar wieħed fost dawk li twildu minn nisa, sabiex il-ħajja tagħna issejjer l-offerta li toġbok. Bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, bl-offerta li qegħdin nagħmlulek, nitolbuk li żommna fit-triq id-dritta tiegħek kif għalli mielna San Ġwanni l-Battista, il-leħen jgħajjat fid-deżert u wurilna bil-qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Aħna infaħruk għal leġubijiet li għamilt f'San Ġwanni l-Battista, il-prekursur ta' ibnek li jien tollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu man-nisa. Sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u it-twilejt tiegħu kien ta' ferħ kbira għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera il-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil min tagħna il-Magħmudija biex bl-ilma jieħu il-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċitu, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-olej tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San Giovanni il-Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jeħuti ma nibżgħux, nuru l-imħabba tagħna lejn Alla l-Missier. U għalhekk insejħulu. Nitolbu l-għajnuna tiegħu biex permezz tagħna is-saltna tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-ġustizzja tiegħu tixtered dejjem aktar fostna. U għalhekk ngħidu, Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tierba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Il-mulej eżjes ma stmerx, ma staħax jingħaqad miegħi u miegħek, aħna li aħna bnedmin fraġli. Imbagħad jien nistħi nuri jimħabt ilejh. Ejjew f'dan il-mument ta' wara qarbin fil-waqt li nagħmlu r-ringrazzjament tagħna lill-Alla nitolbuh li jagħtina l-qawwa biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu aħna nkunu xhieda veri ta' dak li nemmnu. U nuru il-ferħ ta' dawk li jħossu fuqhom l-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Aħna winġeddu bit-tifkira tad-daħla ta' San Ġwanni l-Battista fis-sema, nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li jirċivejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien it-tliet Avamarijiet hekk nofruhom illum għall-familji kollha tagħna biex ikunu tassew benniena fejn jimtu u jiġu imħarsa u imqawwija imsoqqija tajjeb il-valuri jinsar. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pino.